Il-Prim Ministru Robert Abela talab lil poplu Malti biex jażel lil min irid imexxih fil-leġislatura li jmiss. F'messaġġ lin-nazzjon it-tlieta filgħaxija u ħabbar li d-data tal-elezzjoni ġenerali li jmiss se tkun is-Sibt 30 ta' Mejju li ġej. U għalhekk li l-lejla b'mod seren u deċiż bħala Prim Ministru b'responsabbilità, b'konvinzjoni mill-pjan tagħna l-ġejjieni u fl-interess nazzjonali se nkun qed nagħti parir lill-President tar-Repubblika sabiex ixxolli l-Parlament u mmorru għal elezzjoni ġenerali fit-30 ta' Mejju 2026. Jien inħares il-qudiem biex flimkien nibnu il-futur ta' dan il-pajjiż. Ma serħan il-moħħu l-istabbiltà dejjem enfasizzajt ukoll li nibqgħu nwettqu il-pjan ambizzjuż għal Malta. Illum miġbur fil-Viżjoni 2050. Il-Prim Ministru qal li fl-aħħar ġimgħat għexna u għadna qed ngħixu sitwazzjoni internazzjonali straordinarja mad-dinja kollha. Hawnhekk Dr. Abela ta' il-messaġġ ta' ċertezza u stabilità li l-prezzijiet ta' enerġija u l-fuels se jibqgħu stabbli u l-prezzijiet ma jintefgħux fuq il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Għandna l-enerġija, l-entużjażmu u l-idea ġodda l-futur. Bħala gvern wattaqna u qed inwettqu proġetti kbar ħafna li jeħtieġ snin għalihom. Anzi, wattaqna aktar minn dak li wedna. Fi ftit ġimgħat, il-poplu ikun għażel lil min irid imexxih u hekk ikun jista' jimxi l quddiem. Jien irrid li nibqgħu noffru l-istabbiltà meħtieġa, jiżviluppaw kif jiżviluppaw iċ-ċirkostanzi internazzjonali. Il-viżjoni mġedda tagħna hija msejsa fuq programm għal 5 snin li ġejjin, proġett mill-aktar ambizzjuż. Bidejat ġodda, b'enfasi aktar minn qatt qabel fuq ħajja aħjar, fuq il-well-being tagħkom. Fil-messaġġ tiegħu, Dr. Abela qal li gvern ġdid immexxi minnu se jkompli jagħti s-serħan il-moħħ waqt li se jippreżenta pjan ambizzjuż u studjat għal 5 snin li ġejjin, bi pjan aktar b'saħħtu minn qatt qabel u qal li jinsab ottimist li pajjiżna jibqa' b'saħħtu. Il-Prim Ministru Robert Abela għala il-messaġġ tiegħu billi qal li se jippreżenta il-pjan għall-futur taħt il-messaġġ Int Malta. Magħna tafu fejn qegħdin u aktar minn hekk magħna tafu fejn sejrin. Il-ħolma tiegħek ser tkun il-proġett tagħna. Int se tkun fiċ-ċentru tal-proposti tagħna għal Malta aqwa. Għax int minn int is-suċċess ta' dan il-pajjiż. Malta Għawdex huma intom. Malta suċċess, Malta mxiet il-qudiem għax int Malta.